ċajta tajba l-Maltin iħobbuha daqs żaqhom. Arana niċċajtaw u nittantaw ix-xemx għaddejja miġbura aqoċċa ma' mejda jew fuq xi banka l-frisk. Iċ-ċajt bil-Malti huwa rik ħafna u jvarja minn lob bil-kliem innoċenti sa ċajt kemm xejn imqareb. Jien naħseb li waħda mill-karatteristiċi ta' ċajta huma it-tmiem li ma tkunx qed tistennieh. It-twist insejħula. Jiġifieri xi ħadd qed jirrakkontalek ċajta u inti waqt li qed tismagħha imma biex inhu ġej, imma fejn se jasal. U jasal tmiem li jissorprendik. U hemmhekk tidħak għax ma tkunx qed tistennieh. Firri dik hija l-isbaħ ħaġa ta' ċajta. Anke min jirrakkonta ċajta hawnhekk irid joqgħod attent ħafna. Illi ma jġebbidix hawn min jirrakkonta ċajta u dum ġejbiha ħafna biex minn għalih iżejjinha. Ma jkun qed iżejjin xejn ikun qed jaħliha mhux iżejjinha. Għaliex? Għax hekk inti lill-udjenza ħattija ċans tinduna biex inti ħireġ, tlif l-effett kollu. Mela ċajta għajt l-essenzjali biss, għajda fil-qosor, għajda bil-ħeffa, biex il-min qed jismagħha ma ħtieħx ċans janteċipak u jaf biex inti ħireġ, jew jaqta biex inti ħireġ, trid taħsdu. Jien naħseb it-tmiem taċ-ċajta huwa l-iktar element importanti. Jien naħseb li l-Malti jippermetti t-tip ta' ċajt bħal mi jippermettu l-lingwi l-oħra. Għaw min jgħidlek għax il-Malti taf kemm hu doppju sens li mu veru xejn. Il-Malti hu doppju sens kemm hu doppju sens l-Ingliż u l-Taljan u l-lingwi l-oħrajn kollha. Id-differenza f'x'inhu il-doppju sens ikun hemm dak l-innuendos li kelma tfisser mod ieħor. Li bil-Malti nafuhom. U bl-Ingliż ma nafuhomx daqstant, jew bit-Taljan jew b'kull lingwa oħra. Il-Malti nafuhom ħafna dawk. Allura iktar ngħidu x'il-Malti pastas. Mhux pastas iktar mill-huma lingwi oħra. Jekk ħanu saw del-kelma pastas imma qas insebba posta imma ħallija. Ġifieri aħna meta rrakkutaw ċajta bil-Malti, jekk tkun fuq is-sess, ħanifhmu aktar. Għax għandna ċertu kliem b'tifsira doppja. Illi b'lingwa oħra ma nafuhomx forsi. Ara bil-Malti iktar nafuhom. Allora iktar insubbuha faċli rrakkuntaw ċajt fuq is-sess jew fuq affarijiet vulgari bil-Malti milli nifhmuhom b'lingwa oħra. Għandna diversi tipi ta' ċajt. Għandna ċajt illi ma jidħolx fih l-ebda doppju sens, l-ebda sess, l-ebda vulgarità, u għandna ċajt ieħor illi jkun jistrieħ fuq id-doppju sens, fuq is-sess l-iktar. Jien naħseb kien kellna nagħmlu lista ta' ċajt li hawn. Jiena nħobb inżomm listi jiena dilettant ħafna ta' ċajt u għandi lista ta' xi 200 ċajta jien. Ma niktibhomx ta' nikteb it-titlu biss niftakarhom imbagħad. Imma l-lista hija ħafna itwal fejn jidħol sess milli nkella ċajt ieħor. Għax is-sess tant huwa tant għamel żmien tabu. Għal-iktar tiċċajta bih dak, għax dak huwa qed impoġġuh taħt it-tapit. Fil-fatt l-iktar li għandna ċajt huwa fuq is-sess u fuq reliġjon. Għax huma it-tnejn tabu. Huma the untouchables, jisom, jiġifieri tersax qatt mismu. Ara iktar wieħed jiċċajta bihom. Però mbagħad għandna diversi ċajti oħra, għandna pereżempju għandna ċajt fuq il-bjondi, għandna ċajt li huwa razzista, għandna ċajt li huwa fuq vizzijiet, fuq min jisker, fuq min hu xħieħ, għandna ċajt fuq l-Irlandiżi li jgħidu ignoranti, fuq l-Skoċċiżi ma xħaħ. Issa hawnhekk ta' min ngħid illi ċajt ma jistax joqgħod iħares lejn il-korrettezza politika. Kanu qogħdu ngħidu għax dok tkun razzistu hekk iċ-ċajt tiċċajta fuq kollox. U trid tajt hawnhekk se nwarrab fil-ġenb il-korrettezza politika. Ħadd iċċajta b'kollox mingħajr ma toqgħod tajt jekk jien ħad irfes kallijiet. Kan rakkonta żewġ ċajtiet illi kien jirrakkonta ċeli klus, osra ħafna. Kollha fuq minnu fis-sakra. Waħda minnhom niftakru jgħid illi kien hemm raġel fis-sakra bil-lejl sejr id-dar u l-pulizija raħ u kif raħ sejr jixxengel għal ħammur warajh nara dan x'se jagħmel. U raħ jasal qudiem l-bib tad-dar tiegħu, ħareġ is-sigarett u beda jipprova jdaħħlu ġo serratura. Il-pulizija mlu qallu ħabib tiegħi x'int tagħmel hemm qallu. Tiftaħ id-dar bis-sigarett. Daħs fis-sigarett, qallu bis-sigarett.
Il-xiġra li għallu ċavetta pejjibta. Kienet ħelwa dik kif jirrakkonta. Oħra tixbaħ ħafna li l-istess, raġel fis-sakra sejjer id-dar, il-pulizija mar warajh, imma d-dar barra ħareġ ċavetta, tiddaħħal ġol ħajtek. Jistenna. U dak għallu, ħabib tiegħi għallu, x'int tagħmel għallu. Iċ-ċavetta għallu l-ħajt. X'jiġifieri għallu x'in nagħmel? Għallu ma tafx li dinja ddur. Qed nistenna l-bib tiegħi jiġi hawn issa. Kienu ħelwin Charles Cluse kellu ħabta mod kif jirrakkonta. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.